Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul is-sena li għaddiet, il-passiġġieri bil-cruise liners żdiedu b'7% meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. Iċ-ċifri juru li bejn Jannar u Diċembru li għadda, l-għadd ta' passiġġieri li waslu f'Malta matul is-sena li għadha kemm spiċċat kien jammonta għal aktar minn 670,000 passiġġier. L-istatistika tal-NSO turi wkoll li kważi 71% tagħhom kienu ġejjin minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. L-ikbar żieda kienet irreġistrata mis-suq Ingliż b'żieda ta' madwar 56,000 passiġġier, waqt li l-aktar suq b'saħħtu kien dak Ġermaniż b'aktar minn 115,000 passiġġier. Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru wkoll li b'kollox daħlu fil-Port il-Kbir 342 cruise liner b'medja ta' 1,900 passiġġier fuq kull wieħed. Dan meta mqabbel ma' 316 il-cruise liner li waslu f'Malta fl-2016. L-istatistika tal-NSO turi wkoll li fl-aħħar kwart tas-sena li għaddiet waslu f'Malta aktar minn 187,000 passiġġier, żieda ta' 5.5% meta mqabbel mal-2016.